F'xenarju li għaxxaq l-għajnejn bil-ġmil naturali, kollox jinsab lest biex is-salib tal-għolja jinbidel f'posta qima u riflessjoni għal dawn iż-żminijiet tal-ġimgħa mqazza. Is-salib tal-għolja fl-inħawi ta' Siġġiewi f'ħames ix-xirka jilqa' ħafna nies li tilqu pellegrinaġġ mill-Knisja Parrokjali tar-Raħal biex jerħula lejn wieħed mill-aktar postijiet għolja fil-Gżira. Il-mixela ta' salib tal-għolja mhux biss tiġbed interess qawwi, imma żied ukoll fl-atmosfera ta' ġabra u spiritwalità li dawk li attendu ikollhom. Wieħed mill-organizzaturi spjegana l-preparazzjoni tal-fjakkoli fuq it-tela tas-salib tal-għolja. Il-preparamenti għal din il-mixela ilhom li bdew għall-aħħar 3 xhur issa, anke minħabba li jsiru l-preparamenti tax-xema fejn ikun hemm il-ftila li mbagħad titpoġġa fil-bottijiet u ndewbu x-xema li niġbru anke matul is-sena, jiġifieri l-andament ikun fuq sena sħiħa, indewbuha u noħolqu dawn il-fjakkoli żgħar. Wara nuqqas ta' 3 snin se jkun qed jittella dram b'differenza. Id-direttur artistiku Renzo Bonello saħa li t-tela minna nifisa diġà tagħti l-ambjent tal-passjoni u dawk li se jattendu se jkunu jistgħu jirrelataw aktar mal-akbar ġrajja. Fil-fatt l-isem li tajna l-dan pageant dram seħlu trid huwa kontem. Mela il-personaġġi li ħadu sehem fil-passjoni tipo Ġuda, tipo Pietru se jkellmu lin-nies jien kontem. Jien nista' ngħid x'kien hemm, x'ħassejt. Fil-fatt għalhekk enfasizzajt li jkun hemm li tkun live, għax live toħroġ l-emozzjoni. U dik li se jaraw in-nies se jħossu l-emozzjoni mal-karattri li sawru l-passjoni. Għal dawk kollha li se jirħula lejn is-salib tal-għolja se jkun hemm servizz ta' park and ride li joħodhom minn quddiem il-Knisja ta' Siġġiewi lejn it-tela tas-salib tal-għolja.